Illum se mmur il-Belt Valletta fejn se niltaqa' ma' Mirjam Dalli bit-trasport pubbliku, se mmorru dawra mal-Belt u ħanitkellmu ftit fuq l-emissjonijiet. Illum qegħdin Giovanni, qed taqbek xi nostalġija lura l-iskola, żmien tal-iskola. Qabbadni nostalġija u le għax kienu żminijiet sbieħ. Kienu hemm drabi fejn ma kienux daqshekk sbieħ. Taf int fil-van xi kultant jekk ikun hemm pereżempju min jipprova jaqbad naqra ma' xulxin ma tantx tkun esperjenza sabiħa. Illum jiena mort il-Belt Valletta bil-trasport pubbliku. Tista' tgħidli kemm għejntek lis-soċjetà? Ent ħafna l-ewwel nett għaliex naqqast karozza mit-triq. Dak il-vjaġġ ara kemm inqdew nies minnu. Jiġifieri ara kemm inkunu evitajna karozzi fit-toroq tagħna, tniġġis fit-toroq tagħna wkoll. Il-ġimgħa l-oħra jien għadni kemm inġib il-liċenzja. U naf li l-aħjar parri nista' nieħdu minn għandek. Kif nista' ngħin jien? Sabiħ li jkollok il-karozza, komdu li jkollok il-karozza, imma għandna ħafna postijiet fejn jaqbillek li tmur bit-trasport li huwa pubbliku. Jiena u sħabi ġimagħtejn ilu kellna tieġ u konna 14. Sewwa, u minflok krejna van u morna bih. Enna hekk. Entu ħafna intom irnexxielkom tevitaw li jkun hemm 14 il-karozza fit-triq. Ngħidlek kemm tkun qed tiffranka. Huwa kkalkulat li madwar l-Unjoni Ewropea kollha kemm hi, aħna parti mill-Unjoni Ewropea, ġifieri l-istess statistika tirrifletti x'jiġri f'pajjiżna wkoll. Il-trasport fit-toroq tagħna jikkontribwixxi għal 72% ta' tniġġis. Nixtieqek tagħti parrir lin nies hemm barra, tgħidilhom ftit kif jistgħu inaqsu l-emissjonijiet. Hemm ħafna affarijiet li nistgħu nagħmlu. Naf pereżempju jekk irrid immur għand il-grocer fil-lokalità tiegħi stess, forsi jekk nimxi probabbli nifranka l-ħin għax ma noqgħodx indura l-parking u nkun qed nifranka li noħroġ il-karozza, inniġġes, naħli l-fuel, eċċelli. Jew naqbad rota flok naqbad il-karozza u kont tkun qed tgħid.